Fil-ġimgħat li ġejjin se jerġa' joħroġ il-famuż 62 Plus Government Bond li huwa bond tal-Gvern b'imaxxa aħjar minn kwalunkwe bond ieħor tal-Gvern immirat lejn l-anzjani. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna. Huwa qal li l-Gvern huwa konxju mit-tnaqqis drastiku fid-dħul addizzjonali li l-pensjonanti kien qed ikollhom mit-tnaqqis tar-rati ta' imax fuq depożiti fis-sima l-banek kummerċjali. Qal li fl-aħħar snin il-Gvern daħħal miżura soċjali l permezz tagħha jinħareġ bond brata ta' imax ferm aħjar minn dik tas-suq immirati biss għal pensjonanti sabiex itejbu dħul tagħhom. Bħalma għadna sakemm ir-rati tal-imax, speċjalment fl-Unjoni Ewropea u fiż-żona euro, jibqgħu baxxi minħabba raġunijiet tal-inflazzjoni baxxa, il-Gvern se jkompli bl-iskema li beda illi joffri lill-pensjonanti dak li qed ngħidulhom is-62 plus iċ-ċans illi jinvestu somma li tkunu ġemmaw brata daqsxejn aħjar minn dik tas-suq. Din ser tkun it-tieni skema ta' dan it-tip ta' bond wara li l-ewwel ħruġ f'Settembru li għadda inħataf kollu bil-Gvern joħroġ bond ieħor xahar wara. Il-Ministru Scicluna qal li dan il-ħruġ se jkun xi ftit differenti minn dak ta' qablu sabiex jakkomoda iżjed lill-anzjani. Kienet xi ħaġa popolari, darba se ngħidu iktar bil-qudiem ħalli dak li jkun ippreparat m'għandux għalfejn joqgħod fil-queue, eċċetera, ġifieri se narawha b'mod li tkun komda għal dak li jkun jista' jipparteċipa f'din l-iskema. Sabiex setgħu jinħarġu dawn it-tip ta' bonds brati attrajenti indirizzati apposta għal bżonnijiet tal-pensjonanti, is-sena l-oħra kellha wkoll tinbidel il-liġi dwar il-bills tat-Teżor ta' Malta. Is-sena l-oħra kienu 16,200 pensjonat li ibbenefikaw mill-iskema ta' 62 Plus Bond fejn it-Teżor alloka somma totali ta' kważi 100 miljun euro.